Matul is-sena l-oħra l-ħażna tal-enerġija rinnovabbli żdiedet b'14.6%. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, hekk kif is-sena l-oħra l-ħażna tal-enerġija rinnovabbli marbuta mas-sistema tal-grid tal-panelli laħqet ftit aktar minn 217 gigawatt kull siegħa. L-istatistika turi li matul is-sena l-oħra kien hawn ftit iżjed minn 27,000 panella fotovoltaika fejn kważi 85% kienu f'Malta u kważi 15% kienu f'Għawdex. Kien hemm żieda ta' installazzjonijiet ta' panelli f'lokaltajiet fin-nofsinhar tal-pajjiż. Fil-fatt iż-żieda rreġistrata fl-istatistika tal-NSO kienet ta' 10.6% fuq is-sena ta' qabel. Is-settur domestiku ammonta l kważi 94% tal-installazzjonijiet tal-panelli fotovoltaiċi. Il-produzzjoni ta' enerġija mill-panelli fotovoltaiċi żdiedet ukoll b'14.8% fuq is-sena 2018. Aktar minn nofs ta' din il-produzzjoni ta' enerġija ġiet mis-settur domestiku fil-waqt li 45% mis-settur kummerċjali u 3.6% mis-settur pubbliku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.